Malta qiegħda tikber u rridu nikbru magħha. Kliem Thomas Flor, il-fundatur tal-kumpanija globali tal-avjazzjoni VistaJet, kumpanija li ddeċidiet li tmexxi l-kwartieri ġenerali tagħha mill-Iżvizzera għal pajjiżna biex issa għandha l-uffiċini tagħha ġewwa Sky Parks, uffiċini li żarhom il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. L-andament ekonomiku tal-pajjiż, il-flessibilità, is-suċċess ta' pajjiżna fil-qasam tal-avjazzjoni kienu fost l-elementi ewlenin li waslu biex VistaJet tagħmel deċiżjoni kruċjali u tagħżel lil pajjiżna bħala ċ-ċentru tal-ħidma tagħha. Well, one of the very initial things which made us take the decision to come to Malta is that Malta already has a great track record in the ship registry, okay? And Malta's vision was to also attract airplane companies, aircraft operators to come to Malta. And I'm very happy to say today that VistaJet is the largest operator of aircraft in Malta. And to that extent, I think Malta is very well on track, so also in the aviation industry to write history and attract more and more companies to come here to do business. Il-kumpanija VistaJet hi waħda rinomata sew madwar id-dinja, toffri servizzi ta' vjaġġar għall-intraprendituri, negozjanti u kapijiet ta' stati. Taret lejn 135 pajjiż u lejn 1400 ajruport u ġarret aktar minn 160,000 passiġġier. Bħalissa tħaddem mal-225 ħaddiem li 35% tal-ħaddiema huma Maltin. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li d-deċiżjoni importanti li ħadet VistaJet hi ta' inkoraġġiment għal kumpaniji oħra li jixtiequ jagħmlu l-istess pass. Irrimarka s-suċċess ta' pajjiżna fil-qasam tal-avjazzjoni u dan hekk kif riċentament ajruplani reġistrati f'pajjiżna se jibdew igawdu minn skonti ta' aġenziji tal-esportazzjoni tal-kreditu. Riżultati pożittivi li se jwasslu biex jiżdiedu l-opportunitajiet tax-xogħol fis-settur tal-avjazzjoni. Dan ifisser iktar jobs f'pajjiżna, iktar dħul għal pajjiżna, però rridu wkoll illum għamilt appell li rridu nħarġu iktar żgħażagħ tagħna fis-settur tal-avjazzjoni. Huwa settur illi anke l-istess VistaJet lesta li taħdem illum tkellmet mal-Emcast ukoll illi iktar żgħażagħ nattirawhom lejn dan is-settur illi jfisser jobs u jobs ta' kwalità għaż-żgħażagħ tagħna.